Bħala ċittadini tal-Unjoni Ewropea, aħna kollha għandna drittijiet taħt il-liġi tal-Unjoni Ewropea. Madankollu xi kultant il-kontenut preċiż ta' dawn id-drittijiet ma jkunx dejjem ċar. U kif dawn id-drittijiet jiġu applikati għal sitwazzjonijiet speċifiċi jista' jitlob deċiżjoni tal-Qorti tal-Ġustizzja. Il-liġi tal-Unjoni Ewropea tagħti dritt liċ-ċittadini li jiċċaqilqu fl-Unjoni Ewropea sabiex jirċievu servizzi, iżda ma kellix dettalji dwar kif dan għandu jiġi applikat għal servizzi mediċi. Allura l-Qorti tal-Ġustizzja kellha tiddeċiedi kif il-liġi tal-Unjoni Ewropea tapplika s-servizzi mediċi. Fl-1998, f'każ li kien jinvolvi trattament dentali, il-Qorti tal-Ġustizzja ddikjarat li jekk ċittadin imur f'pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea biex jirċievi trattament mediku bħala pazjent, l-iskema nazzjonali tas-saħħa tiegħu ma kellix bżonn tawtorizza dan minn qabel. Barra minn hekk iċ-ċittadin għandu jiġi rrimborsat taħt l-istess kundizzjonijiet bħal ta' pajjiżu. Bl-istess mod, ebda awtorizzazzjoni minn qabel ma kienet neċessarja għal xiri ta' tamir mediku, għal nuċċali, li wkoll għandu jiġi rimborsat. F'kawżi sussegwenti, l-Qorti tal-Ġustizzja ddeċidiet li għal trattament li jitlob li wieħed joqgħod fi sptar, il-pajjiż tiegħu jista' jitlob li dan jiġi awtorizzat minn qabel. Imma l-awtorizzazzjoni ma tistax tiġi rifjutata għal proċeduri standard sakemm l-istess trattament jew l-ekwivalenti ikun jista' jiġi provdut f'pajjiżu fi żmien raġonevoli. Peress li rikonoxxiet il-bżonn ta' ċarezza ikbar, l-Unjoni Ewropea fl-2011 adottat leġiżlazzjoni ġdida ispirata mill-ġurisprudenza tal-Qorti tal-Ġustizzja u bekk għamlitha iktar faċli għalina l-koll nifhmu u neżerċitaw id-drittijiet tagħna.